Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. B'investiment ta' €1,500,000 għaddejjin ix-xogħlijiet minn Infrastructure Malta biex tinbena mill-ġdid triq tas-Sejba fl-Imqabba. Din it-triq kienet qed tintuża bħala rotta ta' devjazzjoni minħabba xogħlijiet li għaddejjin bis-swit l-ajruport u hija waħda kruċjali għal konnettività b'mod partikolari għal residenti tal-Imqabba Rendi u Siġġiewi. Tul is-snin spiċċat soffriet ħsarat estensivi. L-Aġenzija Infrastructure Malta issa qed tibni struttura indipendenti għal din it-triq pedamenti msaħħa. It-triq innifisha fil-fatt kienet friskju li tiġġarraf fid-dawl ta' dan id-dannu għas-sigurtà pubblika l-Infrastructure Malta limitat l-aċċess tal-vetturi għal din iż-żona. L-Aġenzija bdiet ix-xogħlijiet meħtieġa ta' konsolidazzjoni u rikostruzzjoni ta' triq immedjatament. Roderick Bonici li huwa l-perit ta' dan il-proġett spjega li fl-aħħar ta' Diċembru tas-sena li għaddiet, il-kuntrattur tal-Aġenzija beda testijiet ġeotekniċi preparatorji fuq il-post qabel ma jkunu jistgħu jibdew ix-xogħlijiet strutturali meħtieġa. Huwa spjega li dawn it-testijiet ikkonfermaw li t-triq kienet mibnija fuq sisien dgħajfa. Immedjatament wara beda l-proċess ta' tħaffir biex jitpoġġew strutturi tal-konkos fil-forma ta' kolonni. Kif rajna problema ta' periklu għan-nies, intervjena mill-ewwel, ħadna t-testijiet neċessarji fejn illokalizzajna il-blat fejn qiegħed. Imbagħad hemmhekk ġiet iddiżinjata l-istruttura li hawn 49 kolonna tal-ħadid bil-konkos li ħejġu implementati fit-triq kollha. Sissa lestejna 60% minnhom. Xogħlijiet oħra ta' dan il-proġett jinkludu konnessjonijiet ta' dranaġġ, tat-telekomunikazzjoni u tal-elettriku mill-ġdid qabel it-tqejjid ta' wiċċ ġdid tat-tarbak. Waqt żjara li għamel f'din it-triq il-kap eżekuttiv tal-Infrastructure Malta, Ivan Falzon, spjega li n-numru ta' residenti fl-Inħawi spjegaw mal-Aġenzija li din it-triq ġarbet numru ta' ħsarat matul is-snin, iżda dejjem sar xogħol temporanju fuq l-istess ħsara. Kien għalhekk li ttieħdet id-deċiżjoni li din id-darba x-xogħol li jsir ikun wieħed li jieħu aktar fit-tul iżda jservi ferm aktar. Min-naħa tiegħu il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Aron Farrugia qal li permezz tal-bini mill-ġdid ta' din it-triq, il-Gvern qiegħed joffri serħan il-moħħ lil kull min juża t-triq. Hawnhekk għaddej xogħol kbir ta' kolonni aw madwar 50 kolonna li se jservu bħala pedament b'saħħtu ħafna indipendenti fuq ħajkun hemm travi u mbagħad is-sodda illi tilqa' il-traffiku li għaddi minn hawnhekk biex bekk kontrarjament għal dak li ġara fil-passat fejn din it-triq fl-aħħar 30 sena saru interventi fuqha minimu ta' 6. Issa da xogħol isir darba u sew u allura anki s-servizzi rajna li jinbidlu biex hekk il-proġett ikun wieħed kompluż. L-Infrastructure Malta qed tippjana li tlesti xogħlijiet fit-tieni kwart ta' din is-sena.